Prim Ministru, jekk verament għandek għal qalbek il-verità u l-ġustizzja, oħroġ white paper għad-diskussjoni. Sostni dan il-President tal-Aqda Repubblika Vicky Anne Cremona f'konferenza tal-aħbarijiet konġunta fl-imkien ma' disorganizzazzjonijiet oħra wara l-emendi li ressaq Robert Abela dwar riformi għall-inkjesti maġisterjali, riformi li mhux ser jagħmlu xejn għal li jirrestrinġu drittijiet ta' ċittadin komuni li jiftaħ inkjesta. Iżaqet kif laqdiet kollha jemnu li qabel bidliet bħal dawn jidħlu fil-liġi, il-Gvern għandu dejjem jikkonsulta. Jekk il-Prim Ministru jaħseb li hu sa jaġġel dal-abbozz ta' liġi biex jaġġel il-liġi ħalli jipproteġi ma nafx il-min għax ċertament iċ-ċittadin mhuwiex qed jipproteġih u mhuwiex qed jiggarantixxi id-drittijiet tiegħu, mela aħna qegħdin hawnhekk biex infakruh li aħna il-leġiżlazzjoni taqa' fuqna, il-konsegwenzi għaw fuqna, mela aħna qegħdin hawn biex nipproteġu lilna nfusna. Michael Spiteri mill-Laqda Studenti tal-Liġi stqarmana kif emenda bħal din għandha dejjem tiġi konsultata qabel mal-esperti fis-setturi varji. Id-demokrazija mhijiex tiġi kull 5 snin u inti titlob biss tieni l-appoġġ tiegħek u ma tħallili nagħmel li rrid. Meta jkun hemm affarijiet li jmissu drittijiet fundamentali ta' kull persuna, hemm bżonn li jkun hemm konsultazzjoni. Kert Borġ minn Penn Malta sostna li huwa dmir tal-organizzazzjoni varji li jingħaqdu flimkien sabiex jissalvagwardjaw il-libertà ta' kull ċittadin. Ħassejna li taqa' taħt il-missjoni tagħna li naqdu ma' organizzazzjoni oħrajn li jaħdmu favur il-saħħa ta' dritt u drittijiet bażiċi oħrajn għaliex nemmnu din leġiżlazzjoni li qed hemmhekk bħala tarka bejn iċ-ċittadin u l-poter hija waħda importanti. Karla Camilleri mill-Fondazzjoni Aditus qalet li dawn l-emendi huma l-kollox kontra dak li temmen l-organizzazzjoni u bekk jeħtieġ li laqdiet ikunu vuċi waħda sabiex il-Gvern jaġixxi skont x'jaqbel lill-pajjiż u mhux jaqbel lill-partit tiegħu. Soċjetà ċivili wiesa, ġifieri mhux l-NGOs biss imma anke akademiċi, pereżempju l-Kamra tal-Avukati, forsi kulħadd jingħaqad flimkien biex niddiskutu l-abbozz. Matthew Polidano, Net News.